Il-qari huwa Rumani kapitlu 13 minn vers 1 l-Apostlu Pawlu jikteb hekk. Kull persuna għandha tkun sottomessa għal awtoritajiet governattivi. Għax m'hemm ebda awtorità ħlief mingħand Alla u dawk li jeżistu huma stabbiliti minn Alla. Għalhekk min jopponi l-awtorità jkun qed jirreżisti l-ordinanza ta' Alla u dawk li jirreżistu se jġibu ġudizzju fuqhom infushom. Għax il-ħakkiema mhumiex kawża ta' biża' għal kondotta it-tajba iżda għal ħażina. Trid ma tibżax mill-awtorità mela għamel it-tajjeb u jkollok approvazzjoni minn għandha. Għax il-gvern hu serv t'Alla. Għalik, għal ġid tiegħek. Imma jekk tagħmel il-ħażin ibża' għax ma jġorx is-sejf għal xejn għax hu serv t'Alla, vendikatur ħalli jisegwixxi r-rabja fuq kull min jipprattika il-ħażin. Konsegwentament, hu neċessarju tkunu sottomess mhux biss minħabba r-rabja iżda wkoll minħabba l-kuxjenza. Għax minħabba fekk ukoll tħallsu t-taxxi għax il-ħakkiema huma għaddejja Alla li jiddedikaw irwieħhom għal dil propja ħaġa. Roddu lil kulħadd id-djun dovuti. It-taxxa lil min imissu jirċievi it-taxxa, id-dazju lil min imissu id-dazju, ir-rispett lil min jistħoqlu rispett u l-unur lil min jistħoqlu l-unur. Fuq l-istess tema u ċoħe fuq ir-responsabilità tagħna lejn l-awtoritajiet, l-Apostlu Pawlu fl-ewwel Timotju 2 jgħid hekk. Mela l-ewwel u qabel kollox neżorta biex ikunu magħmulin suppliki talb, petizzjonijiet u ringrazzjamenti għal bnedmin kollha għas-slaten u għal dawk li huma fl-awtorità sabiex ngħaddu ħajja tranquilla u bil-kwiet b'kull pjetà u dinjità. Dan hu tajjeb u joġob f'għajnejn Alla s-Salvatur tagħna li jixtieq li l-bnedmin kollha jsalvaw u jiġu għat-tarif tal-verità. Pawlu jkompli jgħid f'Titu kapitlu 3, fakkarhom ġifieri Titu inti bħala pastor fakkar lill-aħwa dan li ġej. Fakkarhom ikunu sottomessi għal ħakkiema u l-awtoritajiet, ikunu ubbidjenti, ikunu lesti għal kull opra tajba. Ma jikkalunjaw lil ħadd, ma jitlewmux, iżda ġentili u jkunu mansweti lejn in-nies kollha. Imbagħad l-Apostlu Pietru fl-ewwel Pietru 2 jgħidilna hekk. Is-sottomettu rwieħkom għal kull istituzzjoni umana minħabba s-sit, sew jekk għas-sultan bħala l-awtorità suprema jew għall-gvernaturi bħala mibgħutin minnu għal kastig tal-malefetturi u għat-tifħir ta' dawk li jagħmlu t-tajjeb. Għax hekk irrida Alla li billi tagħmlu t-tajjeb issiktu il-paroli sforz l-injoranza ta' nies bolħ. Aġixxu bħala nies liberi u tużawx il-libertà tagħkom bħala għata għal ħażen iżda għejxu bħala il-siera t'Alla. Onoraw lil kulħadd, ħobbu l-fraternità tal-fidili, ibżaw minn Alla, onoraw lis-sultan. Aħna nistqarru li Ġesu u s-sit, Ġesu u il-mulej. Meta ngħidu li Kristu huwa siedna, inkunu qegħdin nistqarru wkoll li hu għandu awtorità jduli intom fuq ħajjitna. Fuq dak li nagħmel fid-dar, fuq kif naġixxi fuq il-post tax-xogħol. Għandu awtorità fuqna bħala Knisja fil-ħajja privata, fil-ħajja pubblika, fil-ħajja spiritwali, fil-ħajja materjali. Kristu għandu awtorità fuqna. Kristu allura għandu awtorità fuq ir-responsabilità tagħna bħala ċittadini ta' dan il-pajjiż. Kif inġibu ruħna maħutna l-Maltin u b'mod partikolari kif għandna naġixxu viżavi il-gvern l-awtoritajiet ċivili ta' pajjiżna. X'tallimna l-Iskrittura fuq ir-responsabilità tagħna lejn il-gvern? Fil-kliem ieħor x'irid minna Ġesu, il-mulej tagħna? Kif għandna naħsbu fuq il-gvern?
L-Iskrittura tgħidilna illi l-awtoritajiet huma maħturin minn Alla huma għaddejja Alla għal ġid tas-soċjetà. Il-gvern huwa maħtur minn Alla. Dak Alla li huwa sovran fuq kollox, fuq kulħadd, u hu jaħtar gvernijiet u prim ministri u ministri u presidenti u slaten biex imexxu s-soċjetà umana. U jgħidilna f'Daniel Alla illi jbiddel iż-żminijiet u l-waqtiet u jiddereġixxi kif timxi l-istorja tal-bniedem. Żminijiet ta' prosperità u paċi, żminijiet ta' gwerer u ġlied u inkwiet. Huwa Alla li qed imexxi kollox fis-sovranità tiegħu. Hu li iniżżel islaten, hu li qiegħed islaten. Ma ninsewix taħla di. Fid-demokrazija min hu suppost sovran fil-pajjiż? Il-poplu, mhux hekk jgħidulna? Ejja bħala nsara ma nibbelawx dawn iċ-ċuċati. Alla hu sovran, hu li jtella l-gvern, hu li jniżżel il-gvern skont kif irid hu. L-istess dan jgħidilna li l-oli jaħkem fuq is-saltna tal-bnedmin u jagħtiha lil min irid hu. Imma, qegħdin ngħidu li hu Alla li jaħtar il-gvernijiet u l-awtoritajiet, imma Alla ma raġuni. X'inhu l-iskop? L-Apostlu Pawlu jgħidilna mhux biss illi huwa Alla illi jaħtar l-awtoritajiet meta jgħid l-awtoritajiet ġejja mingħand Alla li hija stabbiliti minn Alla li hija l-ordinanza ta' Alla, vers 4 jgħid li aħna li hu serv ta' Alla, vers 4 mill-ġdid jirrepeti li hu serv ta' Alla, vers 6 jgħid li hu għaddejja ta' Alla l-awtoritajiet. Imma għaliex? U jgħidilna wkoll li l-ħakkiema qegħdin hemmhekk il-gvern u serv ta' Alla għalik għal ġid tiegħek. Il-gvern timmaġinaw pajjiż fejn m'hemmx gvern, fejn m'hemmx awtoritajiet, fejn hemm monarkija, fejn kulħadd jagħmel li jrid. Min minna kieku joħroġ jazzarda isuq fit-triq jekk m'hemmx regoli li jirregolaw l-issuq fuq din naħa mhux fuq l-oħra. Taf kif? Huwa l-ġid tagħna. U primarjament ix-xogħol tal-gvern huwa dan li jara li jkun hemm liġijiet ġusti u li dawk liġijiet ikunu obduti, jkunu segwiti u lil dawk li ma jobdux ikunu kastigati u lil dawk li jobduhom ikunu mbuttati il-qudiem. Din hija l-mod kif is-soċjetà umana bidnub kollox li fiha taħdem. Il-gvern huwa għotja minn Alla għalina għal-ġid tagħna. Tgħidli imma inti qed tgħid li huma l-għaddejja tal-Alla s-serf tal-Alla, il-gvernijiet ma jqisux lilhom infushom bħala isma' jiena ħammur ix-xogħol, ħammur fl-uffiċċju tiegħi għax jiena qed naqdi lil mulej Alla. Ħafna minnhom qasbis jemmnu f'Alla. Mhux hekk. Ma jfisser xejn però, ma jfissirx ma tinbidilx ir-realtà illi jrid jew ma jridx huwa s-serf tal-Alla. Anke Nebukadnezar, dak il-re krudili tal-Babilonja, Bibja sejjaħlu il-qaddej tal-Alla. Anke Faruni bil-ħruxijiet kollha tiegħu huwa l-qaddej tal-Alla u li ħatru u anke Pilatu illi kkundanna lil Ġesu għal-mewt. Pilatu Ġesu stess qallu ma kien ikollok ebda awtorità kieku ma kienx mogħtija lilek minn fuq. Imma mhux dejjem jagħmlu dak li hu tajjeb, dak li hu ġuż, dak li hu ta' ġid, infatti ħafna drabi jużaw il-poter għalihom infushom biex jakkwistaw huma. Mhux vera? Ekku, u rridu jagħtu kont ta' emilhom quddiem Alla. Ir-responsabilità tiegħek, Kristjan, ma tinbidilx però. Il-Bibja tgħidilna li aħna obbligati li nonoraw u nissottomettu u nobdu l-awtoritajiet. Tlet affarijiet tgħidilna l-Iskrittura li għandna nagħmlu aħna bħalissa. Din hija r-responsabilità tagħna. L-ewwel wieħed li nissottometti u nkunu ubbidjenti lejhom. Sottomettere, poġġi taħt
aħna qegħdin taħt fis-sens li l-awtorità qegħdin fuqna b'awtorità fuqna. U rridu nirrikonoxxu li għandhom awtorità fuqna. Ġifieri rridu fi kliem ieħor nobdu l-liġijiet ta' pajjiżna. Rridu nobdu. Anke meta qiegħed fil-karozza u l-speedometer qed jurini li qiegħed 55 u tiela għal 60 u maġġel u bil-ġuħ nixtieq nasal id-dar malajr. Għandi għażla. Jew li nobdi l-liġi li tajt li tasal sa 60 bħala speed limit jew naqbżu. Jekk ngħidilkom li tisraq li tikdeb li tagħmel adulterju dak hu dnub. U li nsuq 65 f'żona ta' 60 dak hu dnub. Żgur li dnub. Minix qed noħodha biss kontra l-liġi ta' Malta. U mhux ma nsuqx b'65 u 70 u 80 għax hemm speed camera. Imma x'il-kuxjenza tgħidli li rrid nobdi għax Alla hekk jikmandani din ir-rieda ta' Kristu għalija li jien nobdi l-liġijiet ta' pajjiżi. U jekk il-fidi tiegħek mhix tagħmel effett u mhix tagħmel bidla fuq il-mod anke kif issuq, allura hemm xi ħaġa ħażina fil-fidi tiegħek. M'intix toħodha bis-serjetà kif għandek toħodha. U meta tiġi biex tagħmel biċċa negozju biex tikteb karta tal-VAT jew inkella tagħmel riċevuta jew inkella tiġi biex tagħmel ir-return tal-income tax tiegħek, għamilha b'kuxjenza quddiem Alla. Għaliex dak huwa dmir Kristjan tiegħek li tagħmel li tobdi lill-gvern. Incidentalment, tajjeb li ngħid li f'Malta li tivvota kif tafu ġej l-elezzjoni 4 ijiem oħra, li tivvota mhux obbligatorju, mhux mandatorju, bħalma hija f'ċertu pajjiżi Minister żball l-Awstralja hija mandatorja pereżempju, li tivvota bil-fors. X'tivvota naħseb jiena għażla tiegħek imma trid tivvota. Malta mhix. Ġifieri maħniex obbligati, ġifieri jekk xi ħadd minna nażlu li ma mmorrux nivvotaw, ma nkunu qegħdin niksru l-ebda liġi tal-pajjiż u ma nkunu qegħdin nagħmlu l-ebda dnub. Biex naqtawha di illi huwa dmir tiegħi li mmur nivvota, għamilt dmiri, le mhux dmirek, huwa privileġġ tiegħek. Jiena naħseb li hija xi ħaġa tajba li tivvota, li xi ħaġa li hija sensibbli, hija ta' għaqal li tivvota. Imma ħalli ma npoġġux fuq il-kuxjenza ta' xulxin ħwejjex li Alla ma jikmandanix nagħmlu, tajjeb, il-libertà tajjilna fil-libertà li tivvota, fil-libertà li ma tivvotax jekk inti tagħżel li ma tivvotax. Tajjeb, u jekk tagħżel li tivvota, allura vota bil-għaqal biex inti tagħti s-sapport tiegħek biex ikun jirrappreżentat fil-gvern nies li għandhom fibra morali b'saħħitha, li huma nies onorabbli, nies ta' rispett, nies koraġġjużi, nies li jħadnu prinċipji u valuri insara. Mhux neċessarjament nivvota kif kien jivvota Nannui 50 sena ilu, uża moħħok kuxjenza tajba quddiem Alla itlob l-Alla jigwidak biex inti tagħti s-sapport tiegħek jekk inti tagħżel li tivvota lin-nies li ħaqhom is-sapport tiegħek. Imma dak kien naqra digression. Mhux biss li nobdu, għax li tobdu huwa mod, imma iktar milli tobdi aħna obbligati nurruhom rispett li nonoraw lis-sultan, illi nurruhom ġieħ. U din hija xi ħaġa li tmur lil hemm minn dak li jiġri fuq barra, imma hija xi ħaġa fil-qalb. U tgħidli però diffiċli li tonora nies illi frankament għamlu żbalji u forsi anke għax ridu u li mhux dejjem jużaw il-poter tajjeb, xorta waħda l-aħwa. Obbligati li nonorawhom. Bħal meta l-Iskrittura tgħid lill-ulied ħobbu weċċaħ lil missierek u lil ommok. Tweġġaħhom mhumiex għax huma perfetti. Tfal tiegħek iridu jsibu d-difetti fiha kemm iridu. U f'homhom isibu ħafna inqas, imma nisbaljaw it-tnejn. Imma jiena rrid li jirrispettawni għax jien missierhom u għax Alla jikmandhom biex jagħtunu ġieħ. L-istess ħaġa li gvern, konxi daqskom tal-difetti kbar u morali li jagħmlu l-politiċi. Jiena f'Malta qed ngħix bħalkom, imma
fil-qiegħ ta' qalbi rrid nurihom rispett ġenwin. Aktar milli kif jagħmel ħadd ieħor jiddisprezzawhom, jiddieħqu bihom, jirredikolawhom, jgħajruhom. Dan m'għandux ikun il-każ. Bħala nsara. U lanqas mmur fl-estrem ieħor ta' nies Maltin li jidolizzaw jixalulhom xema jonqoshom lill-politiċi jagħmluhom qishom Alla. Rajna s-salm issa xajt ta' 11 it-tama tiegħek fulit il-bnedmin. Lillum qiegħed għada bla nifs, bla saħħa, il-poplu talla jafda falla ta' Ġakob. Fih hija t-tama tiegħu. Nirrispettawhom, la nirradikolawhom, laqqas nidolizzawhom. Mbagħad it-tielet ħaġa li tgħidilna li nagħmlu l-Iskrittura l-ubbidjenza, ir-rispett, u tielet ħaġa hija li nitolbu għalihom aktarx milli noqogħdu ngergru u nikkritikawhom. Nitolbu għalihom għax għandhom bżonn, għax għandhom responsabilità kbira, għax għandhom tentazzjonijiet fermi kbar minn tagħna, għax għandhom fuqhom il-pis li jridu jġorru li jmexxu pajjiż. U għandhom bżonn l-erf u l-għaqal u fibra morali, xi ħaġa li Alla biss jista' jagħtihom. Irridu nitolbu għalihom, irridu nitolbu għalihom. Kif rajna f'Titu f'Timotju, skużani, li aħna msejħin biex nagħmlu suppliki tal-petizzjonijiet u ringrazzjamenti għal nies bnedmin kollha aslaten u għal dawk li huma fl-awtorità. Għaliex għandna nitolbu għalina, għalihom, għalina stess, sabiex ngħaddu ħajja tranquilla u kwieta b'kull pjetà u dinjità. Sabiħ tgħix f'pajjiż fejn hawn il-paċi tirrenja, fejn hawn l-ordni, ħasbu għal sekonda waħda, meta għandek pajjiż bħall-Ukranja f'dan il-mument. Li inti tista' tqum u tmur għax-xogħol u tagħmel il-ġurnata tax-xogħol tiegħek u tqum titlob bil-kwiet u tagħmel li għandek tagħmel, li tiġi l-Knisja bil-libertà kollha. Din hija xi ħaġa li għandna nitolbu għaliha u mhux noħduha for granted għax illum tagħna u għadha ma tkunx. U aktar milli nsiru fanatiċi fil-politika biex minn għalina nirranġaw l-affarijiet aħna, għandna npoġġu arkubtejna quddiem Alla u nitolbu għall-awtoritajiet tagħna dan li jikmandana Alla fl-Iskrittura. Aħna iċ-ċittadini tas-sema. Le? ċittadinanza tagħkom hi fis-sema jgħidilna fl-Epistola lill-Filippin. Aħna ċittadini tas-sema mesna nkunu l-aħjar ċittadini ta' dal-pajjiż billi nissottomettu ruħna u nobdu l-liġijiet tal-pajjiż, billi nuru rispett lill-awtoritajiet li huma fuqna u billi nitolbu għalihom. L-aħwa li naħsbu dwar l-affarijiet li għandha x'taqsam magħha l-politika, se nilbsu, se niklu, fuq ġustizzja, fuq slim. Dawn huma kollha affarijiet tajbin. U dawn naħsbu fuqhom. U dawn jaħsbu fuqhom ukoll il-ġentili li mhumiex Kristjani. Le? Il-problema tagħhom i li huma jeħlu hemmhekk. Fl-affarijiet ta' din id-dinja. Għax l-affarijiet ta' din id-dinja biss jafu. U ma tama tagħhom li jkunu ferħana, li jkollhom ħajja tajba, tiddependi biss fuq affarijiet materjali, fuq dak li tista' toffri d-dinja, fuq dak li tista' tixtri bil-karti tal-euro. U forsi għalhekk l-interess politiku f'Malta huwa straordinarju. Ftit issib pajjiżi fejn hemm din il-kommozzjoni sħiħa politika fost il-poplu. Waħda mir-raġunijiet bla dubju ili jaraw mill-politika l-mezz li bihom huma jistanew li huma jkunu aħjar u jgħixu ħajja aħjar fuq dil-art. Imma lil Alla ma jafux. U aħna bħala nsara x'għandu jkun ir-rispons tagħna f'ċirkostanzi bħal dawn?
Aħna l-aħwa għandna prioritajiet differenti minnhom. Mhix qed ngħid li ma nfittxux dawn l-affarijiet, iva nfittxu għax għandna jimpurtana wkoll affarijiet materjali. Imma kif qalilna Ġesu, aħna nfittxu l-ewwel is-saltna ta' Alla u l-ħaq tiegħu. Ejja ma ninġarrux mill-mentalità ta' ħafna Maltin, ta' reba, mentalità materialistika. Alla ġbu isejħinna u nduru mill-idoli. Mhux biss l-istatwi tal-qaddisin, imma mill-idolu tar-reba, mill-materializmu. Ejja ma marrux lura minn fejn ġejna. Ejja immorru imma fejn batna Ġesu. Dakinhar li tela lura lejn is-sema qal lill-apostli, lid-dixxiepli, lilna l-Knisja tiegħu morru mela fid-dinja kollha. Inkluż Malta. Mur fir-raħal tiegħek, fil-belt tiegħek, mur fuq ix-xogħol, fuq il-lan tax-xogħol, fuq fl-uffiċċju fejn taħdem, fil-klassi, fil-ħanut, kull fejn tkun, mur. U għamlu dixxiepli mill-ġnus kollha. Xandru l-Evanġelju. Din l-aħwa hija s-sejħa tagħna. Għalhekk ħallina il-mulej, għalhekk ma qabadx ħadna miegħu il-ġenna biex inkunu xut tiegħu fuq l-art tal-Evanġelju. Il-politiċi ġennew pajjiż bwedi ta' żieda fil-paga u fil-miżaq u jnaqsu t-taxxi u kważi timmaġina li ħajamlu minn Malta ġenna tal-art. Aħna għandna x'nofru ġid li ma jinstaraqx u ma jitħassarx. Huma ifittxu l-ħobs li jintemm. Aħna nistgħu nofrulhom il-ħobs ħaj li nieżel mis-sema li jagħti l-ħajja ta' dejjem. Il-mulej batna f'salib it-toroq biex insejħu, biex nistiednu lil kulħadd. U minnu ejja għall-festa, għall-ikla tas-Sid. L-aktar li jistgħu wedu l-politiċi huwa ħelsien mill-faqar u mill-inġustizzji u dan hu tajjeb. Iżda l-ikbar problema tal-bniedem huwa l-faqar spiritwali u d-dejn li għandu malla l-ħalliq tiegħu li qudiemu jrid jidher għall-ħaq. Wara kollox x'iswielu il-bniedem jekk jirbaħ id-dinja kollha bil-ġid kollu tagħha. U jitlef ruħu. Aktar minn kollox taf x'għandha bżonn Malta. Malta għandha bżonn l-Evanġelju. Aħna nistgħu inwasslu dak l-Evanġelju. L-Evanġelju li joffri ħelsien tas-sew, ħelsien mid-dnub, ħelsien mill-fruwa, ħelsien mill-kundanna. Fl-Evanġelju aħna noffru il-maħfra, noffru il-ħajja bis-sens, noffru il-ferħ li s-Sid biss jista' jagħti. Jekk tassew inħobbu l-Maltin ħutna, ejja nagħtuhom dak li mhux qegħdin ifittxu. Ejja nagħtuhom dak li ma jridux. Għax x'inhu l-interess tal-Maltin fi Kristu fl-Evanġelju? Jiena nikteb artiklu fuq id-duda tas-subin u jkun hemm jaqrawha 25,000 ruħ. Nikteb artiklu tajjeb mill-qalb dwar is-salvazzjoni, dwar il-fidwa u jaqrah 10. Ejja nagħtuhom dak li ma jridux u dak li mhumiex interessati fih għax dak għandhom bżonn fil-verità. L-Evanġelju li jista' jagħtihom il-ħajja ta' dejjem.
Kull ma nżid ħaġa waħda biss. Jekk ma nkunux aħna li nxandrulhom l-Evanġelju, min se nxandrulhom? L-aħwa Ġesu għalinna li mill-milja tal-qalb jitkellem il-fomm. Jekk tassew ġo qalbek għandek dawn il-veritajiet kbar, l-Evanġelju ta' Kristu, l-Evanġelju li jagħti l-ħajja, il-glorja ta' Kristu, is-salvazzjoni tal-erwieħ, allura ara li minn fommok joħroġ kliem li juru li Kristu, li ixandru li Kristu, li jmexxu l-qoddim l-Evanġelju tiegħu. Noqogħdu attenti anke fil-konverzazzjonijiet kemm bejnietna bħala aħwa, kemm jekk forsi x-xogħol jew ma' xi ħbieb jew ma' xi nies li tiltaqa' magħhom. X'ħajkun it-topic tal-konverzazzjoni tiegħek? Minix qed ngħid li ma tistax ikollok taħdita diskussjoni matura dwar ħwejjeġ politiċi tifhmunix ħażin, taf li mhux hekk qed ngħid. Imma toħodha l-opportunità li tmur lil hemm mill-politika u xandar dak li huwa aktar importanti, xandar il-Kristu. U jekk tażel li titkellem fuq il-politika, ara x'tgħidlek l-Iskrittura illi kif jgħidilna l-Apostlu ma jikkalunjaw lil ħadd, ma jitlewmux iżda ġentili u juru kull manswetudni lejn in-nies kollha. Minflok ma toqgħod titkellem kontra dak kontra l-ieħor, u minflok ma toqgħod tiġġieled u ssaħħan il-passjoni politika kif jista' jiġri u tferu tweġġa' lil ħuk, kultant aħjar ħalqek u ma tgħid xejn. Però jekk ħadd tgħid u ħadd titkellem fuq affarijiet ta' politika jekk jogħġbok, kun attent illi tagħmel dan b'ġentilezza u b'manswetudni. B'umiltà. Tajjeb. U mod ieħor kif nitkellmu fid-dinja tagħna hi permezz tal-Facebook, le? Bih kapaċi nikkomunikaw ma' dawk li qegħdin il-barra mid-dar tagħna ma' xriet mijiet min jaf kemm huma nies li jaqraw u jaraw il-likes li tagħmel, ix-shares li tagħmel u dak li tikteb fuq Facebook, jekk tikteb fuq Facebook. Ġast infakkarkom ftit affarijiet li huma evidenti ma ġast infakkarhomkom dwar dan il-medium, dan il-mezz ta' komunikazzjoni. U mezz sabiħ biex inti tikkomunika u jekk hemm f'qalbek xewqa li tikkomunika l-Evanġelju, allura użah biex ixxanda l-Evanġelju. Biex tgħid kelma dwar Kristu u l-valuri Kristjani. Tajjeb, fuq hekk mesta nkunu qegħdin niktbu. Ftakar ukoll li Facebook huwa pont li jaqgħad lilek mad-dinja, imma huwa pont li jmur mhux lhemm biss, imma lemm u law, two-way. Ġifri kif inti tista' b'kelma tajba tinfluwenza l-ħadd ieħor, id-dinja tista' tinfluwenza lilek, bil-żena u bil-fruwat tagħha. U qed attent, jekk qed tuża Facebook użah ftit u għażel x'tuża u ma tużax. Kemm Facebook kemm l-internet mod ġenerali. Biex ma ngħidu xejn fuq il-ħin li jaħlilek, ħin li tista' tqattaw flok taqra l-imbarazz imma taqra silta mill-Iskrittura, jew titlob, jew tagħmel ftit rilassament ġenwin mal-familja tiegħek, jew tagħmel dmirek fid-dar. Ftakar ukoll li Facebook huwa forum pubbliku, ġifi dak li qed tgħid qed ixxandru ma' kulħadd. Tajjeb, jekk qed titfa' ritratt qed ixxandru ma' kulħadd. Isek qiegħed tippubblika fuq billboards ma' Malta u għawdex kollu. Infatti li hemm minxtutna wkoll. ċertu affarijiet huma pubbliċi u għandhom jingħaddu pubblikament. Taf x'inhu pubbliku, x'għandu jkun pubbliku, l-Evanġelju għandu jkun pubbliku, għax dak jinteressa lil kulħadd. Ħafna affarijiet oħra huma personali, huma tal-familja, huma tal-Knisja, żommhom hemm. U fl-aħħar minn net ftakar li l-attività tiegħek fuq Facebook tiżviluppa l-profile tiegħek, il-profil tiegħek.
Fatti nużaw il-kelma profile. Profile mhux sempliċement ir-ritratt tiegħek, imma isa l-identità tiegħek. Inti qed turi b'dak illi tagħmel, ġifieri jekk jiena għamilt like fuq post partikolari, jiena qiegħed nuri li jiena dik il-ħaġa toġobni, xi ħaġa li simpatetika magħha. Jekk jiena xxerjajt post, qed naqbel ma dak li qiegħed nixxerja. X'kieku ma nixxerjax mhux hekk. Jekk tibt xi ħaġa qed ngħid x'inhuma l-affarijiet li jiena nemmen fihom li jiena nos bħala. Ġifieri qod attent. U dan huwa l-appell li nixtieq nagħmlilkom jekk tużaw Facebook. U forsi xi wħud minnkom ma tużawx u sewwa tagħmlu, u dak li jużaw tagħmlu sewwa wkoll ma żawh tajjeb. Iċċappass ix-xhieda tiegħek, il-kredibilità tiegħek bħala Kristjan bil-likes u bix-shares u bil dak li tippostja. Qabel ma tafas dik il-buttuna, aħsibha darba 2-3 jekk se tagħmilha. U kemm jista' jkun tbedu minn post u affarijiet ta' natura ta' politika partiġjana. Jiena m'iniex nazzjonalist u jiena m'iniex laburist. Jiena disċiplu ta' Ġesu Kristu lilu nirrappreżenta u jiena rrid ikolli kredibilità ma' dawk li jidentifikaw lilhom infushom ma' dan il-partit jew mal-partit ieħor jew ma' xi ħadd ieħor, jiena rrid ikolli kredibilità ma' kulħadd biex jiena nkun nista' niġi b'wiċċi minn quddiem u nxandar lil Ġesu Kristu bħala s-sit tas-sidien u s-sultan ta' Slaten, l-unika salvatur tad-dinja. L-aħwa hija realtà politika profonda illi Kristu qiegħed jokkupa l-ogħla siġġu ta' awtorità fl-univers. Il-mexxejja tad-dinja jistgħu jinjoraw din ir-realtà jew jinnegawha imma ma jistgħux ixejnuha. L-univers mhux demokrazija. L-univers hu monarkija għaliex huwa Alla stess illi poġġa lill-Ażiż ibnu biex ikun is-sultan ta' Slaten. Kull awtorità hija mogħtija lilu fis-sema u fl-art. U lilna l-aħwa tagħna l-privileġġ illi nidħlu f'din is-saltna tiegħu permezz tal-Evanġelju. U lilna tagħna wkoll l-obbligu illi nistiednu lil ħadd ieħor ukoll bl-Evanġelju biex jidħol fis-saltna sabiħa ta' Ġesu Kristu. Ejja mela ma nħallu lil xejn u l-ħadd speċjalment il-politika partiġjana ittelfinna din il-viżjoni. Il-viżjoni li aħna sudditi tal-mulej Ġesu Kristu. Aħna d-dawl tad-dinja, aħna il-melħ tal-art. Ejja mela inxandru l-Evanġelju, ejja niffokaw fuq Kristu, għax Kristu huwa l-unika tama li jista' jkollhom l-eżiż ħutna Maltin. Kristu qiegħed jirrenja u kull irkoppa għad tmir qudiemu. Xi wħud ħajilbu rkubtejhom f'adorazzjoni għal ferħ etern tagħhom. Xi wħud ħajilbu rkubtejhom għax il-kobtejhom ħajkunu mkisrin b'virga tal-ħadid għal kundanna eterna tagħhom. Imma kulħadd għad jilwi il-kobtej quddiem is-Sultan ta' Slaten. Ejja nkunu ambaxxaturi denji tiegħu sakemm għandna din l-opportunità.